Kull deċiżjoni li Malta se tieħu fir-rigward tas-sitwazzjoni fil-Libja trid tittieħed taħt il-kappell tan-Nazzjonijiet Magħquda. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat għal fatt li tnejn filgħodu l-Eġittu attakkat il-Libja. Dan seħħ b'ritaljazzjoni għal qtil ta' 21 Kristjan fil-Libja minn militanti estremisti Iżlamiċi. Aħna l-lajta tagħna u dak li nemmnu huwa li kull azzjoni għandha tkun taħt il-kappa ta' Ġnus Magħquda. U għalhekk qed jsir iktar urġenti il-fatt li l-affarijiet m'għandhomx jittieħdu b'mod unilaterali, m'għandhomx jittieħdu minn pajjiż wieħed, m'għandhomx jittieħdu f'kuntest ta' pajjiż wieħed biss. Il-Prim Ministru tenna li bħalissa l-Italja u żewġ pajjiżi oħra Ewropej flimkien ma' pajjiżi fil-Lvant Nofsani u Arab biħsibhom jingħaqdu flimkien f'koalizzjoni biex titranġa s-sitwazzjoni fil-Libja. Il-Prim Ministru tenna li l-konflitt li għaddej bħalissa ma jimponix teddida ta' sigurtà fuq pajjiżna. Le, maħniex informati, la aħna u laqqas bil-informazzjoni li għandna mis-servizzi ta' sigurtà tal-pajjiżi kollha li għandna kuntatt magħhom u anke mill-informazzjoni li għandna mill-Libja stess ma jirriżultax sal-lum il-ġurnata li hemm xi tip ta' teddida fuq Malta. Madankollu meta pajjiżna jkun mitlub min-Nazzjonijiet Magħquda biex jgħin loġistikament, il-Gvern mhux se jirrifjuta. Aħna bħala Malta m'għandniex ir-riżorsi biex nibagħtu soldati u equipment, maħniex dak it-tip ta' pajjiż u qatt ma naspiraw li nkunu dak it-tip ta' pajjiż. Aħna l-għajnuna nistgħu nagħtu huwa billi noħolqu kuntatt mal-poplu Libjan huwa ċar li aħna l-iktar pajjiż Ewropew li l-Libjani jafdaw u għalhekk ħankunu nkomplu qed nagħtu l-appoġġ tagħna b'dak il-mod u anke jekk ikun hemm bżonn u l-Kostituzzjoni tagħna tippermetti dan kollu jekk ikun hemm mandat ta' Ġnus Magħquda u jekk hemm mandat ta' Ġnus Magħquda li ngħinu anke b'mod loġistiku. Bħalissa qed isir ħidma mill-Gvern Malti biex jerġa' jkun hemm kuntatt mal-poplu Libjan.